F'Novembru il-fiduċja tan-negozji u l-konsumaturi żdiedet biżjed minn 7 punti meta mqabbel ma' xahar qabel. Dan intqal mill-Bank Ċentrali meta ippubblika l-aġġornament ekonomiku ta' Diċembru. F'dan ir-rapport ħareġ li f'Novembru l-indiċi tal-fiduċja tan-negozji u l-konsumaturi tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta kien ta' kważi 96. Hawnhekk ir-rata ta' pajjiżna tisboq ir-rata tal-medja taż-żona tal-Ewro li anqas minn 94. Ir-rata ta' pajjiżna f'dawn l-indiċi f'Novembru kienet tisboq sew ir-rata ta' xahar qabel iġifieri Ottubru, hekk kif ir-rata ta' dawn l-indiċi kienet ta' kważi 89 punt. Minn dan l-aġġornament ekonomiku tal-Bank Ċentrali ħareġ ukoll l-indikatur tal-inċertezza tal-Kummissjoni Ewropea għal pajjiżna naqas f'Novembru. Dan filwaqt li r-rata tal-qatt kienet f'livell ta' 3.1% fix-xahar ta' Ottubru. Ir-rata annwali tal-inflazzjoni f'Novembru kienet ta' 7.2%, 0.2% inqas mix-xahar ta' qabel.